Sitti naqda sportiva se jkunu jingħataw €150,000 bejniethom bħala rifużjoni tal-kirjiet li ħallsu matul din is-sena fil-kumplessi ta' Sport Malta. Dan tħabbar mis-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima li qal kif l-isfidi tal-pandemija ġew meqluba f'opportunitajiet. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar spjega kif din is-sena minkejja li l-isport ġie affettwat mill-pandemija flok wafqu kompletament għamlu xogħol ta' rinnovar b'investiment ta' €1,000,000. Bl-bida xej ridna nkunu proattivi u l-affarijiet li għamilna huma biex ninċentivaw u ngħinu biex klab sportivi ma jalqux. Allura tajna lura rrifudajna l-flus kollha tal-kirjiet li jħallsu artijiet sportivi, ġifieri kull min għandu l-artu jħallas il-kera magħna aħna tajnih il-flus lura. Is-Segretarju Parlamentari Clifton Grima qal kif il-Gvern għandu inizjattivi sabiex jgħin lill-laqdiet sportivi u l-atleti. Qal kif l-atleti sportivi ġew rikonoxxuti mill-Gvern permezz tal-għotja tal-Covid Weight Supplement. Fl-aħħar snin il-Gvern dejjem kien minn ta' quddiem b'inizjattivi ġodda li permezz tagħhom tajna aktar sostenibilità lis-settur sportiv. Illum qed naraw propju eluq is-sena 2020 li kienet sena mimlija sfidi, però dawn l-isfidi rnexxielna anke ndawrhom f'opportunitajiet permezz ta' kollaborazzjoni bejn l-stakeholders kollha, inkluż laqdi sportivi fuq kollox l-input qawwi u investiment bla preċedent min-naħa tal-Gvern. Intant f'dan l-istess kumpless ġiet inawgurata sala ġdida dedikata għal Mibki Teddy Borġ, ġurnalist sportiv. F'din is-sala laqdiet sportivi jistgħu jiltaqgħu jorganizzaw lilhom infushom.